Irrid li intom il-familji, il-ħaddiema, l-konsumaturi, il-bejja tgħixu ħajja aħjar, ħajja fejn tkunu tistgħu tippjanaw u tfasslu l-futur tagħkom u tawliedkom mingħajr ebda biża' li m'intomx se taslu. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tnejn filgħodu żar il-Monti tal-Mosta fejn kellu l-okkażjoni jiltaqa' u jitkellem ma' diversi mostin kif ukoll numru ta' bejja u xerrejja. Bernard Grech kompla jwassal il-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna, viżjoni li tara li kulħadd jgħix ħajja dinjituża filwaqt li jkun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin mal-familja. Ħafna minn dawk li ltaqgħu ma' Bernard Grech urew it-tħassib tagħhom dwar l-għoli tal-ħajja u saħħu li mhux qed ilaħħu sal-aħħar tax-xahar minħabba żieda drastika fil-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi li wieħed ma jistax jgħaddi mingħajrhom. Irridu nkomplu naħdmu biex din l-ekonomija ta' Malta tissaħħaħ huwa hekk biss illi kulħadd jista' jgawdi daqsxejn aktar anke liħ u daqsxejn aktar pagi u pensjonijiet aħjar u l kollhom jistgħu jgħixu ħajja aħjar. Biex nagħmlu hekk irridu nkomplu ninvestu fl-ekonomija se noħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda, però wkoll se nkunu qegħdin naraw kif setturi differenti nkunu qegħdin ninċentivaw ninvestu fihom biex anke nsaħħu mhux biss il-ħiliet tat-taħriġ tal-individwu biex anke jsibu xogħlijiet aħjar ma jkunu jistgħu anki jkollhom l-opportunità li jgħixu ħajja ta' kwalità għaliex anki nrażnu l-għoli tal-ħajja. L-għoli tal-ħajja hija fenomenu li qed tolqot ħafna u ħafna nies. Preżenti mal-kap Bernard Grech għal din iż-żjara fil-Mosta kien hemm Anne-Marie Grech kif ukoll numru ta' kandidati li se jikkontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq il-11 il-distrett elettorali.